Fuq YouTube. Fuq YouTube bis ħażina. Fuq il-YouTube kienet tidher ħażina mhux fuq il-website. L-għodwa tajba. Nilqawkom magħna illum il-ġimgħa 5 ta' April issa saru l-10:09 eżatt għal din ix-xandira diretta li fiha se jkollna il-polza ta' dħul għall-iskejjel tal-Knisja każijiet serji tat-tielet kriterju. Jiena Iem Mifsud, Direttur Ġenerali Segretarju Edukazzjoni Nisranija ser inkun qed immexxi din il-polza għallum. Naħseb bix-xieraq illi llum wara li l-bieraħ kellna l-ħatra tal-President il-ġdid, nifirħu u nirringrazzjaw lill-President Emeritu llum Dr. George Vella tas-servizzi li tagħna matul dal-aħħar snin. U nifirħu wkoll lill-President il-ġdid il-Dr. Miriam Spiteri De Bono tal-ħatra tagħha kif ukoll tad-diskorsi li hija għamlet. Il-figura ta' President hija nfakru xulxin hija figura li għandha taqqat il-pajjiżna, hija figura kif narajjina u ħafna oħrajn li tagħti wkoll il-boxla morali l-pajjiżna u naħseb illi kliem mal-bieraħ jawguraw tajjeb għal dan għalhekk nixtieq illi t-talba li ħankunu qegħdin nibdew biha din it-trasmissjoni fil-fatt nofruha sew b'ringrazzjament għall-ħidma li joffra Dr. Vella kif ukoll issa għall-ħidma li ħatkun qiegħda toffri Dr. Spiteri De Bono. Bisem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema edha fl-art, ħobżna ta' kuljum għatina llum għafrina dubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina għadha ħannix fit-tiġrib iżda ħalisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija s-Sinjur miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu, għaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sjaw tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ma llum bħal dejjem għandna lil Cynthia li ħadkun qiegħda tispjegalkom l-andament tal-proċess tagħna, nfakkarkom li dan il-proċess kollu jsir dejjem taħt l-iskrutinju tan-nutar tagħna Dr. Robert Aquilina li ringrazzjawh tal-preżenza tiegħu u tas-servizz li qed jagħtina. Ngħaddi l-kelma lilek Cynthia. Grazzi. Mela nitlob il-reġija tella-grafika numru 5. Mela hawnhekk ħanibdew bil-polza tat-tielet kriterju, ħanibdew bl-ewwel sena primarja tas-subien. Postijiet għal tfal li għandhom is-sapport tal-LSC. Sfortunatament ma kenniex għalhekk ma ftaħniex u ma lqajniex applikazzjonijiet għal tfal li għandhom is-sapport tal-LSC, però postijiet tas każijiet soċjali kellna u lqajna l-applikazzjonijiet. Mela hawnhekk ħanati ftit rendi kont ta' x'ġara minn Jannar mill-aħħar li pubblikajna ċirkolari sa issa. Mela f'Jannar konna ddikjarajna kellna l-ebda applikazzjoni minn tal-ewwel kriterju. Però minn Jannar law kellna applikant illi ċ-ċirkostanzi tiegħu inbidlu għalhekk hemmhekk għalkemm inbidel bħala każ soċjali ħajħu sehem ukoll fil-polza tal-lum. Jekk dan l-applikant jażel skola oħra li mhijiex dik l-iskola li diġà bħala tal-kriterju tal-aħwa, hemmhekk dak il-post jirritorna lura jekk aħna nkunu diġà offrejna il-postijiet l-oħra x'ma jiġix minn ta' quddiem l-ewwel wieħed, nerġgħu nagħmlu t-telefonati u nerġgħu noffru il-post li jkun telaq u. Għandna wkoll applikazzjoni illi tal-aħwa imma applikaw tard illi għalina f'dan il-moment jaqa' bħala tielet kriterju. Għandna applikazzjoni oħra li applikaw tard mid-djar tal-Knisja ukoll nikkonsidrawhom bħalissa bħala tielet kriterju. U mbagħad għandna żewġ applikanti tat-tielet kriterju. Mela b'kollox għandna 5 applikanti. Mela fir-regolamenti konna ddikjarajna li għandna 5 postijiet għal każijiet soċjali, iżdiet inqaleb wieħed mill-mainstream għal każijiet soċjali, però għandna wieħed irreġistrat ġifieri bqajna b'5. Kif spjegajt jekk dak it-tifel li diġà qiegħed irreġistrat jitlaq dak il-post, hemmhekk ikollna post ieħor u aħna nofruh dejjem skont ir-ranking li ħajitlaq issa fil-polza. Dawn l-applikanti skont ir-ranking li ħajġibu ħajirċievu telefonata minn għandna fil-ġimgħat li ġejjin fejn aħna nofrulhom id-disponibiltajiet tal-iskejjel li għandna.
Melissa ħanaddu biex intellaw l-ewwel polza. Grazzi ħafna Cynthia. Jekk qed taraw l-ismijiet li hemm f'dan l-ewwel grupp ta' 5 studenti li ħajkun qegħdin joħorġu mill-envelop jiddaħlu fl-urna. Tingħata tidwira lill-urna u nibdew intellaw l-ismijiet wieħed wara l-ieħor. Nifhmu l-ansjetà illi jkun hemm fostkom ġenituri, napprezzaw ħafna l-fiduċja li toffru fl-iskejjel tagħna, imma fl-istess ħin fil-waqt li nirringrazzjawkom ħafna, nixtieq insaraħ ras kulħadd illi l-iskejjel f'Malta kollha jippruvaw jagħmlu l-almu tagħhom biex joffru aħjar servizz lill-uliedna, sew dawk ta' Knisja tal-Istat Indipendenti. Ovvjament, nieħdu pjaċir b'dawk illi għażlu skejjel ta' Knisja, imma nqawwu qalb dawk li ma jirnexxilhomx illi jkollhom post fl-iskejjel tagħna wkoll għax servizz jingħata tajjeb kullimkien. L-ewwel numru b'littra M 5684 M5684 M2035 M2035 M5330 M5330 M3456 M3456 M1186 M1186 u bekk għalaqna dan l-ewwel grupp u Cynthia ser tkun qiegħda taqralna is-sommarju ħalli kulħadd ikun jista' jerġa' jieħu nota ta' dawn l-ismijiet illi ttellaw. Fidejk Cynthia. Mela nfakkarkom illi huwa l-grupp tal-ewwel sena primarja Subin każijiet soċjali. Mela l-ewwel wieħed huwa M5684, it-tieni M2035, it-tielet M5330, ir-raba' M3456 u l-ħames M1186. U hekk għalaqna l-polza tal-ewwel sena primarja Subin. Nitlob ir-reġija ittellali l-grafika numru 6, hawnhekk nibdew il-polza u ħanati spjegazzjoni fejn jidħlu applikanti bniet tal-ewwel sena primarja, każijiet serji, ġifieri qegħdin bis-sapport tal-LSC jew għaddejjem il-proċess tal-LSC tat-tielet kriterju. Mela f'Jannar konna ħabbarna illi kellna applikanta tal-impjegati u kellna applikanta wkoll tal-aħwa, però minn Jannar law ma natax is-sapport allura hemmhekk inqalbet lura għal mainstream. Għandna applikanta waħda ta' tfal mill-ħerġin minn skejjel bla kontinwità minn ta' St. Angela, mela dawn it-tnejn jieħdu il-postijiet waħda hija ġa reġistrata, l-oħra kellna l-polza għalija fid-9 ta' filgħodu. Għandna 10 applikazzjonijiet minn tat-tielet kriterju, għalhekk jekk noddu l-applikanti kollha jfisser li għandna bżonn 12 il-post għal 12 l-applikanta. Skont ir-regolamenti ddikjarajna li għandna 10 postijiet, ma nbidel xejn minnhom, 2 minnhom huma riservati jew irreġistrati għal tal-ewwel kriterju, għalhekk ifisser li għandna 8 postijiet biex noffru l dawn l-10 applikanti tat-tielet kriterju. Fil-ġimgħat li ġejjin l-ewwel 8 skont ir-ranking u skont il-support infakru li aħna noffru il-postijiet ta' support l-ewwel il dawk li ġew il-1 f'kull grupp, ġifieri il-1 tal-1-to-1, il-1 tax-shared same class, il-1 ta' statementing in process, u mbagħad naqbżu għattu għal tal-kull grupp. U nibqgħu sejrin hekk sakemm nimlew il-postijiet li għandna. Ġifieri nitolbukom ftit paċenzja oħra, sinjuri, xogħol delikat ħafna, inkunu rridu nitkellmu anke mal-iskejjel biex l-iskejjel ikunu jistgħu joffrulna postijiet skont is-support li għandna, aħna l-iskejjel ikunu tawna numru. Ġifieri issa f'dan il-moment li nafu kemm għandna applikanti tal-liema support, tal-liema grupp bis-support, inkunu rridu nerġgħu niddiskutu mal-iskejjel min ħajoffri postijiet għal tal-1-to-1, għal ta' shared u għal ta' statementing in process. Ġifieri jkun hemm
ħafna diskussjonijiet li għadhom għaddejjin. Però naslu għandkom toqgħodux tinkwitaw, sinjuri. Immedjatament wara li ħantellaw il-polza ta' dawn il-10 tibniet, ħanaddu għal bniet tal-ewwel sena primarja social cases. Nitlob ir-reġija ittella lil grafika numru 7. Mela hawnhekk għandna illi f'Jannar ma kellna l-ebda applikazzjoni tal-ewwel kriterju, minn tat-tielet kriterju irċivejna applikazzjoni waħda, għandna 6 postijiet skont ir-regolamenti u ma nbidlux dawk il-postijiet, ġifieri din l-applikanta għalkemm ħadd sem fil-polza tal-lum ħansemmuha, fil-ġimgħat li ġejjin tirċievi telefonata minn għandna fejn offrula mill-iskejjel li għandna disponibbli għal każijiet soċjali. Mela hemmhekk nirringrazzja r-reġija u nibdew bil-intellaw il-polza tal-ewwel sena primarja bniet il-grupp li għandhom is-sapport tal-one-to-one fejn għandna 2 applikanti. Grazzi ħafna Cynthia dik l-ispjega. Hekk għandna l-ewwel isem Jane. Grazzi Gejtu. M1-1-7-4 M1174 M1-1-5-2 M1152 u bekk dan il-grupp ta' 2 ittella wkoll nagħtu ċansa kemm qegħdin jieħdu l-ismijiet fuq ir-rekords tagħna u ħajkun qed jittella u taralkom Cynthia fidejk. Mela nerġa' nirrepeti kif telat il-polza għal grupp l-ewwel sena primarja bniet, tielet kriterju grupp tal-one-to-one support. Mela l-ewwel waħda hija M1174, it-tieni M1152. U issa ħanaddu għal polza ta' 4 applikanti li għandhom is-support shared same class. Grazzi. M1-1-6-6 M1166 M1-2-2-9 M1229 M1-1-8-2 M1182 M1-1-7-9 M1179 u bekk għalaqna wkoll dan il-grupp nerġgħu bl-istess mod jitwaħħlu l-ismijiet fuq il-records tagħna u Cynthia ser tkun qiegħda terġa' taqralkom is-sommarju. Fidejk Cynthia. Mela l-grupp ta' shared same class l-ewwel sena primarja bniet, tielet kriterju, l-ewwel waħda hija M1166, it-tieni M1229, it-tielet M1182 u r-raba' M1179. Issa ħanaddu għal polza ta' 4 applikanti oħra li għandhom il-proċess miftuħ, statementing in process. Grazzi ħafna. Mhux problema xejn. Fidejja. M1-2-4-4 M1244. Grazzi. M1-2-4-1 M1241. M1-2-2-4 M1224. M1-2-4-0 M1240 u bekk għalaqna wkoll dan il-grupp u nerġgħu ngħaddu għal sommarju ieħor qabel ngħaddu mbagħad għal grupp ta' Poloz li jmiss. Fidejk Cynthia. Grazzi. Mela, il-grupp ta' statementing in process għandna l-ewwel waħda M1244, it-tieni M1241, it-tielet M1224 u r-raba' M1240.
Ekka laqna il-grupp tal-ewwel sena bniet fejn għandna il-każijiet serji, issa kif spjegajt fl-ispjega għandna applikanta waħda illi hija taħt każijiet soċjali li il-numru tagħha huwa M4432. U bija nagħlqu il-polza tal-bniet l-ewwel sena primarja. Issa nitlob ir-reġija ittella l-grafika numru 8 ħalli nagħti spjega dwar il-polot li ħajsiru tal-Kinder 2 subin tat-tielet kriterju. Mela, f'Jannar f'ċirkulari iddikjarajna li kellna applikazzjoni minn applikant ta' Djar tal-Knisja, oħra minn tal-impjegati u oħra minn tal-aħwa. Ġifieri hemmhekk għandna 3 applikanti li diġà ħadu posthom f'xi skola tal-Knisja. Għandna 31 applikazzjoni tat-tielet kriterju, għalhekk taqqat l-applikanti kollha ifisser li għandna 34 applikanti. Postijiet fir-regolamenti iddikjarati kien hemm 6, wieħed minnhom inqaleb għal mainstream għal bniet dawn ikunu biex jakkomodaw il-laħwa li jkunu applikaw taħt l-ewwel kriterju ġifieri jiġu qabel tat-tielet kriterju u kriterji ta' wara l-aħwa. Inqaleb post minn tal-asylum seekers u nqaleb post minn tal-bniet fi skejjel differenti għalhekk ikunu mniżlin separatament hawnhekk. Ġifieri jekk tagħmel il-kalkoli 6 tnaqqas 1 u żid 2 hemmhekk inġibu total ta' 7. Kif spjegajt il-fuq, diġà għandna 3 li ħadu posthom, għalhekk ifisser illi għal daw il-31 applikant li ħantelgħu il-polza tagħhom issa għandna 4 postijiet biss. Ir-reġistrazzjoni tagħhom issir bit-telefon fil-ġimgħat li ġejjin, apparti li bħalissa nkunu għaddejjin polot waħda f'waħda, ikun għatem xi diskussjonijiet mal-iskejjel biex l-iskejjel ituni min ħajjieħu minn dawk il-postijiet li iddikjaraw fir-regolamenti li ma minnhom huma l-one-to-one li huma shared u li huma statementing in process. Ġifieri eventwalment daw l-ewwel 4 naslu għandhom, infakru li aħna noffru l-postijiet l-ewwel il dawk li ġew l-ewwel f'kull kategorija, ġifieri l-ewwel tal-one-to-one, l-ewwel tax-shared u l-ewwel ta' statementing in process, hawnhekk għandna 4 ġifieri ħamorru għan it-tieni wieħed li ġie fil-one-to-one mbagħad. U hemmhekk l-oħrajn li mhux se nilħqu bit-telefon, eventwalment tal-ħabta ta' Ġunju tirċievu email bir-rendikont min-naħa tagħna fejn infurmawkom kif intlew il-postijiet. Malli il-grupp nimlewh kollu aħna ntellaw ir-riżultat fuq il-website knisja.mt ġifieri minn żmien għal żmien. Tistgħu taraw fuq il-website ir-riżultat ħalli tkunu tafu li il-grupp tagħkom intela. Issa ngħaddi fidejn biex nibdew intellaw il-polza. Skużawni, għandi qabel immorru għall-polza ħanagħmel spjegazzjoni fuq tal-każijiet soċjali. Jekk ir-reġija tista' tella lill-grafika numru 9. Grazzi, mela hawnhekk fejn jidħlu l-każijiet soċjali f'Jannar ma kellna l-ebda applikazzjoni, issa meta t-tielet kriterju rċivejna applikazzjoni waħda, kellna 2 postijiet fir-regolamenti, minnhom inqaleb wieħed għal mainstream għalhekk fadlinna post wieħed li nistgħu nakkomodaw dal-applikant illi ħajjieħu sehem fil-polza tal-lum. Il-reġistrazzjoni ta' dal-applikant issir bit-telefon fil-ġimgħat li ġejjin. Nilħqukom aħna mhux tilħquna intom, ġifieri ftit paċenzja sinjuri nafu li tkunu ansjużi, però aħna bħalissa għaddejjin polza l-oħra hemm ħafna xogħol xi jsir, ħafna diskussjonijiet fejn iridu isiru mal-iskejjel, eventwalment nilħqukom toqgħodux tinkwitaw. Grazzi u nistgħu nibdew il-polza. Grazzi ħafna Cynthia, hekk bħalissa qed iddawwar lurna. Wieħed jibda jistaqsi allura dawx diskussjoni tkunu li jkun hemm għaddejjin. Minnu mitra tas-sistema edukattiva jifhem li biex jingħata servizz ta' kwalità lill studenti li għandhom ċertu bżonnijiet għandu bżonn li jkun hemm ċertu riżorsi disponibbli. U hemm limitu ta' kemm dawk ir-riżorsi jistgħu jiddaħħlu f'klassi waħda għalhekk wieħed ikun irid jara li jintlaħaq bilanċ tajjeb għal kulħadd. Hemm
1173 M1173 M1236 M1236 M1232 M1232 M1209 M1209 M1194 M1194 M1201 M1201 M1192 M1192 M1191 M1191 M1167 M1167 M4645 M4645 M1190 M1190 M1161 M1161 M1222 M1222 u bekk għalaqna dan il-grupp f'din il-polza ħatkun qed taqranna is-sommarju Cynthia. Mela hawnhekk għandna l-grupp ta' Kinder 2 Subien li huma għandhom is-support tal-1-to-1. Mela l-ewwel wieħed huwa M1173, it-tieni M1236, it-tielet M1232, ir-raba' M1209, il-ħames M1194, is-sitta M1201, is-seba' M1192, it-tminja M1191, id-disa' M1167, l-10 M4645, il-11 M1190, it-12 M1161 u 13 il-wieħed M1222. Issa ħanatu sema l-polza tal-grupp li għandhom is-support shared same class u hawnhekk għandna 7 applikanti. Grazzi ħafna. M5665 M5665 M1189 M1189 M1175 M1175 M1150 M1150 M1162 M1162 Nagħtu ċansa kemm xi karta tittanta. Grazzi. M1216 M1216 M1178 M1178 u bekk għalaqna wkoll dan il-grupp ta' studenti li għandhom għajnuna shared same class
inħalli fidej Cynthia ħalli taqra s-sommarju. Mela l-grupp ta' tini sena kindergarten Subin shared same class, l-ewwel wieħed M5665, it-tieni M1189, it-tielet M1175, ir-raba' M1150, il-ħames M1162, is-sitta M1216, is-seba' M1178. Issa wara dan għandna grupp ta' 11 li għandhom is-support statementing in process, għanaddu għal dik il-polza. Ekku. Grazzi. M1239 M1239. M1204 M1204. M1219 M1219. M4976 M4976. M1242 M1242. M1197 M1197. M3491 M3491. M1177 M1177. M1246 M1246. M1221 M1221. M1250 M1250. U bekk laqna dan il-grupp ta' studenti li għadin bħalissa statementing in process. Ngħaddi l-kelma lil Cynthia għas-sommarju tagħha. Mela, il-ranking ta' dan il-grupp huwa l-ewwel wieħed M1239, it-tieni M1204, it-tielet M1219, ir-raba' M4976, il-ħames M1242, is-sitta M1197, is-seba' M3491, it-tminja M1177, id-disa' M1246, l-10 M1221 u l-11 M1250. Mela hemmhekk nagħlqu il-grupp ta' tieni sena kindergarten Subin, tielet kriterju għat-tfal li għandhom bżonn is-support jew għaddejjin mill-proċess għall-statementing. Kif spjegajt fl-ispjega tiegħi għandna applikazzjoni waħda ta' tifel għal kinder 2 li huwa taħt il-każijiet soċjali li huwa M1151. U hekk nagħlqu il-polza tat-tieni sena kindergarten Subin. Ħanitlob il-reġija ittella il-grafika numru 10 fejn ħanati spjega dwar il-grupp tal-bniet għal kindergarten 2 tat-tielet kriterju. Mela f'Jannar konna ddikjarajna li għandna applikazzjoni tal-impjegata u applikazzjoni tal-aħwa. Hawnhekk taraw illi dik l-applikanta tal-aħwa għandha it-tri ħdejn il-grupp tagħha hemmhekk ifisser li għażlet li ħadd ipparteċipa f'din il-polza wkoll, ifisser li jekk tmur tajjeb u tingħata skola tagħżel skola oħra minn dik li diġà rreġistrata fiha, dak il-post jiġi lura għandna u nerġgħu noffruh, ġifieri jekk inkunu diġà offrejna sakemm naslu għandha u tbiddel il-post, nerġgħu nibdew min-naħa ta' fuq, ġifieri ir-ranking iħollu jorbot. Għandna 11 l-applikanta tat-tielet kriterju
kollox għandna 13 l-applikanta li 2 minnhom diġà ħadu posthom. Fir-regolamenti kanna ddikjarat li għandna 31 post minnhom inbidel f'mainstream, post minnhom inqaleb għas-subin, għalhekk ifisser li totali hemm 29 post. Minnhom kif ġiġa spjegajt hemm ġiġa żewġ applikanti li ħadu posthom, ifisser li għandna 27 post li jfisser li għandna post għal kull min applika bit-tielet kriterju. Ir-reġistrazzjoni ta' dawn l-applikanti issir bit-telefon, iktar il-qudiem matul il-ġimgħat li ġejjin, nitlobkom ftit paċenzja għax inkunu għaddejjin polot tal-mainstream konna 2 fil-ġimgħa issa, unkunu għat irridu nagħmlu diskussjonijiet mal-iskejjel biex dawk il-postijiet li joffrewna issa jiddikjaraw minn minnhom ħajjieħu one-to-one, shared, jew statementing in process. Infakru illi l-għażliet isiru l-ewwel dawk li ġew in-numru wieħed f'kull kategorija, ġifieri dak minn ġie l-one-to-one, l-ewwel tal-one-to-one, l-ewwel tal-shared same class u l-ewwel ta' statementing in process, u mbagħad naqilbu minn ġie t-tieni f'kull grupp u nibqgħu sejrin hekk sakemm nimlew il-postijiet. Hawnhekk m'għandix każijiet soċjali mela nista' nitlob ir-reġija tneħħi l-grafika u nibdew bil-polza tal-bniet tat-tieni sena kindergarten. Grazzi ħafna Cynthia. U l-ismijiet diġà nxteħtu fl-urna dal-waqt ser ikonna l-ewwel studenta bħala numru f'dal-każ. Ma jissemmewx l-ismijiet. Grazzi ħafna. M125 M1256. M165 M1165. M1226 M1226. M1040 M1040. M1205 M1205. M1212 M1212. M1199 M1199. Bekka laqna dan il-grupp u nista' ngħaddi l-kelma lura lil Cynthia biex tagħmilkom is-sommarju. Mela il-grupp tal-bniet għal-tieni sena kindergarten tat-tielet kriterju s-support tal-one-to-one. L-ewwel waħda M1256, it-tieni M1165, it-tielet M1226, ir-raba' M1040, il-ħames M1205, is-sitta M1212, is-seba' M1199. Issa ħanaddu biex nagħmlu l-polza ta' żewġ applikanti li għandhom is-support shared same class. Ekku, grazzi. Polza żgħira. Importanti xorta waħda għall-applikanti bl-istess mod. M1225 M1251. M1171 M1171. U bekka laqna din il-polza wkoll nagħtu ftit ċans sakemm il-kollegi tagħna jkunu jistgħu jippreparaw ir-records illi minn fuq mbagħad ikunu ħajinqraw is-sommarji qed nara li lesti ħalli fdej Cynthia. Mela dan il-grupp kien bis-support ta' shared same class, l-ewwel waħda M1251, it-tieni waħda M1171. Issa ħanaddu għal-polza għal 3 applikanti li għandhom is-support għadu fil-proċess mela statementing in process. Grazzi ħafna mill-ġdid. L-ewwel isem f'dan il-grupp, l-ewwel numru propju.
M1156 M1156 M1185 M1185 M1223 M1223 u bekk ingħalaq dan il-grupp. Ukoll nerġa' nfakkar li l-proċess qed isir ukoll taħt l-iskrutinju ta' notar tagħna Dr. Robert Aquilina u nħalli fidej Cynthia għas-sommarju. Mela l-aħħar grupp minn ta' tieni sena kindergarten bniet ta' tielet kriterju, il-grupp ta' statementing in process. L-ewwel waħda M1156, it-tieni M1185 u t-tielet M1223. U hekk nagħlqu l-polza tat-tieni sena kindergarten bniet. Ħanitlob ir-reġija biex ittella l-grafika numru 11 fejn hawnhekk ħanati spjega fejn jitlu il-subien tal-ewwel sena kindergarten tat-tielet kriterju. Mela f'Jannar fiċ-ċirkulari konna ħabbarna li kellna żewġ applikanti, konna ħabbarna 3 applikanti tal-aħwa, kif qed taraw mill-grafika għandna wieħed minnhom li għażel li jieħu sehem ukoll fil-polza bħala t-tielet kriterju, regolament etik. Allura hemmhekk mal-41 applikant li applikaw tat-tielet kriterju hemm dak il-wieħed ukoll. Kollox bħala applikanti għandna 44 bħala postijiet issa. Mela fir-regolamenti konna xandarna li għandna 10 postijiet. Minn dakinhar kien hemm aġġustament fejn inbidel post għal bniet u nbidel post ieħor għal mainstream dawn ikunu saru biex jakkomodaw applikanti tal-aħwa tal-ewwel kriterju. Bekk ifisser li totali bħala postijiet hemm 8. Minnhom diġà ħadu posthom 3 applikanti, ifisser li fadal 5 postijiet x'nofru. Mela dawk li ħajjieħdu sehem fil-polza tal-lum għandna 5 postijiet, infakru l-postijiet li ntlew l-ewwel il-minġi l-ewwel ta' kull kategorija, ġifieri l-ewwel tal-one-to-one, l-ewwel ta' shared same class, l-ewwel ta' statementing in process, u mbagħad naqilbu għat-tieni minn kull kategorija sakemm jintlew il-postijiet. Jekk dak l-applikant illi diġà għandu postu fl-iskola tal-aħwa jażel li jbiddel l-iskola għax imur tajjeb issa fil-polza, dak il-post jiġi offrut dejjem skont ir-ranking li ħajjiġi stabbilit f'din il-polza. Il-reġistrazzjonijiet ta' dawn l-applikanti issir bit-telefon, nitolbukom ftit paċenzja, sinjuri, bħalissa dejjem bil-polot 2 kull ġimgħa, ġifieri hemm ħafna xogħol bir-reqqa li jrid isir. In between nagħmlu t-telefonati għandna l-livelli kollha, nibdew ġeneralment mill-livelli l-kbar u mbagħad ninżlu fil-livelli żgħar. Ikun għad hemm ukoll diskussjonijiet xi jsaħħu mal-iskejjel biex dawk il-postijiet li joffrew għal każijiet serji issa niddiskutu minn minnhom ħajjieħu postijiet tal-applikanti bil-one-to-one, applikanti bil-shared same class, applikanti bil-statementing in process. Ġifieri ftit paċenzja, sinjura, però naslu għandkom. Malli nagħlqu il-grupp jitla' ir-riżultat fuq il-website, fuq il-paġna tal-iskejjel tal-Knisja, fuq knisja.mt. Eventwalment għal Ġunju tirċievu wkoll rendikont il dawk li ma lħaqniex m'għandniex postijiet għalihom. Ġifieri tirċievu email min-naħa tagħna bir-rendikont kollu. Issa ngħaddi fidej lurna ħalli ntellaw il-polots għandna 4 applikanti mill-grupp tal-one-to-one għall-ewwel sena kindergarten subien. Grazzi ħafna Cynthia. Nifhem li f'dan il-grupp mod totali ħajkun hemm aktar min jibqa' b'disfatta milli ikun kuntent. Inqawwi qalb kulħadd. Edukazzjoni iva importanti l-iskola u nirringrazzjaw ħafna daw kollha li jafdaw it-tfal tagħhom fl-iskejjel ta' Knisja, imma importanti ħafna l-impentana bħala ġenituri u edukazzjoni serja tiġi offruta fl-iskejjel kollha f'ta' Malta u Għawdex. B'littra M1198 M1198 M1170 M1170 M1249 M1249
9. M1176 M1176. Bekk inalaq dan l-ewwel grupp ta' studenti illi għandhom għajnuna 1-to-1. Naddi l-kelma lil Cynthia biex tkun tista' qed tagħmel xi aġġustamenti qabel ma tkun tista' taqralkom is-sommarju u bekk ngħaddu mbagħad għall-grupp ta' wara. Fidejk Cynthia. Grazzi, mela hawnhekk għandna il-grupp tal-Kindergarten Subin l-ewwel sena bis-support tal-1-to-1. L-ewwel rank huwa ta' M1198, it-tieni M1170, it-tielet M1249 u r-raba' M1176. Issa ħanaddu għall-polza għal 3 applikanti li għandhom is-support Shared Same Class. Grazzi ħafna. M1247 M1247 M1220 M1220 M1169 M1169 u hekk reġgħina għalaq dan il-grupp żgħir ta' 3 shared same class u kif spjegat tajjeb Cynthia issa f'dal-ġranet li ġejjin ikun tiġu kommessi id-diversi ħtiġijiet fl-iskejjel differenti tagħna u ssir komunikazzjoni magħkom. Fidejk Cynthia. Mela l-grupp ta' Shared Same Class għandna l-ewwel wieħed ir-rank ta' M1247, it-tieni M1220, it-tielet M1169. Issa ħanaddu għall-grupp ta' Statementing in Process, hawnhekk għandna grupp mhux ħażin, għandna 35 applikant, ħantellawhom grupp ta' 12 wara kull 12 nerġa' naqra ħalli nagħti s-sommarju mhux ħantellaw il-35 kollha f'daqqa mbagħad nagħti s-sommarju f'daqqa. Fidejkom. Grazzi ħafna. Nibdew bl-ewwel wieħed. M1153 M1153 M1164 M1164 M1207 M1207 M1248 M1248 M1218 M1218 M1215 M1215 M1172 M1172 M1200 M1200 M1181 M1181 M1214 M1214 M1211 M1211 M1168 M1168 M1157 M1157
Għalissa nħidu pawza dak kien l-ewwel grupp ta' 12, 13 tal-lajna. 13 ta' 13. Se jkun qed jinqara sommarju minn Sintja. Mela, ix-xita hawnhekk ġiet printjata b'5 ma jimpurtax ħanaqraw daw li telgħu l-ewwel 13 li tellajn issa u nkomplu ntellgħu mbagħad il-kumplament kollha f'daqqa li fadal. Mela, il-grupp ta' statementing in process l-ewwel sena kindergarten għandna l-ewwel wieħed M1153, it-tieni M1164, it-tielet M1207, ir-raba' M1248, il-ħames M1218, is-sitta M1215, is-seba' M1172, it-tminja M1200, id-disa' M1181, l-10 M1214, il-11 M1211, it-12 M1168, it-13 M1157. Ħankomplu intella, ħankomplu waħlu fuq l-istess sheet, ħantellaw il-kumplament kollha f'darba issa. Grazzi ħafna. Grazzi. M1243, M1243, M3815, M3815, M1208, M1208, M1217, M1217, M1225, M1225, M1260, M1260, M1238, M1238, M1235, M1235, M1160, M1160, M5459, M5459, grazzi, M1932, M1932. Ħanibqgħu għaddejjin u nagħlqu mill-ewwel il-polza kollha f'salt. Kjobek ma fadalx ħafna, nifmu li jkun hemm diversi minnkom li jkunu ansjużi jkunu jixtiequ jaraw f'liema rank order ġew u liedhom. Għalhekk nippruvaw nibqgħu għaddejjin f'dal każ. M1228, M1228, M1213, M1213, M4160, M4160, M1183, M1183, M1206, M1206, M1159, M1159,
M1254 M1254 M1231 M1231 M5501 M5501 M1180 M1180 u jekk dan huwa l-aħħar numru M1234 M1234. Hekk kif irrealizzajtu bl-insert li jkun hemm anke fuq l-iscreens tagħkom tkunu qegħdin taraw il-proċess kollu li jkun għaddej li naqra il-kollegi li jkunu qegħdin itellgħu u Sintja tista' fil-fatt taqra s-sommarju ta' dan il-grupp. Mela l-ewwel rajt l-ewwel 13 ħankomplu minn hemmhekk. Mela ir-rank 14 huwa ta' M1243, il-15 huwa ta' M3815, is-16 huwa M1208, 17 M1217, 18 M1225, 19 M1260, 20 M1238, 21 M1235, 22 M1160, 23 M5459, 24 M1932, 25 M1228, 26 M1213, 27 M4160, 28 M1183, 29 M1206, 30 M1159, 31 M1254, 32 M1231, 33 M5501, 34 M1180, 35 M1234. U hekk nikkonkludu il-polza ta' Kindergarten 1 Assubin. Infakru hawnhekk li l-iskejjel li jiftħu fil-kinder huma ftit fil-klassijiet il-popolazzjoni hija ta' 12 studenti, ġifieri anka bħala intake globali f'kull klassi huwa ħafna inqas milli tal-primarja, allura ovvjament il-postijiet ikunu ħafna limitati f'dawn il-livelli. Ħanitlob lill-reġija tella li grafika numru 12 fejn hemmhekk ħanagħti rendikont fejn jidħlu l-ewwel sena kindergarten bniet fejn għandna bniet bis-sapport tal-LSE u għaddejjin mill-proċess għall-statementing. Mela fiċ-ċirkulari ta' Jannar konna ddikjarajna li għandna applikanta tal-impjegata u żewġ applikanti minn tal-aħwa. Dawn iż-żewġ applikanti tal-aħwa oġobhom li jkomplu wkoll bil-polza t-tielet kriterju, jekk imorru tajjeb fil-polza u nilħquhom b'xi post, irridu jażlu jżommux l-iskola li diġà ħadu b'tal-aħwa jew jieħdu post milli nkunu qed nofrulhom. Jekk jiġri dan, il-post li jħallu jerġa' jiġi offrut il-min ikun imissu skont ir-ranking jekk inkunu diġà offrejna l-postijiet meta naslu u jbidlu l-post huma nerġgħu nibdew nofru min-naħa ta' fuq tar-ranking. Għandna 8 applikanti illi applikaw taħt it-tielet kriterju la meta naqdu l-applikanti kollha hemmhekk naraw li għandna 11 l-applikanta. Fir-regolamenti kellna ddikjarat 9 postijiet, minn dak iż-żmien law żewġ postijiet inqalbu għal mainstream, wieħed inqaleb minn mainstream minn skejjel differenti u wieħed inqaleb minn tas-subin. Dawn ikunu saru biex jakkomodaw il-laħwa tal-ewwel kriterju jew tal-mainstream jew kunu f'dan il-każ kienu kollha tal-mainstream. Mela jekk noddu totali bħala postijiet għajna kif konna ddikjarati 9 postijiet. Minnhom hemm 3 li diġà huma rreġistrati ġo xi skola tal-Knisja, ifisser li għandna 6 postijiet x'nofru. Mela ndaw l-applikanti għandna 10 applikanti li ħajħdu sehem fil-polza li ħadd titla' issa għandna 6 postijiet għalihom. Ir-reġistrazzjoni tagħhom issir aktar il-qudiem bit-telefon
Nitolbukom ittuna ftit ċans għax bħalissa nkunu għaddejjin b'ħafna xogħol biex nippreparaw bir-reqqa xogħol għal polot għandna 2 f'kull ġimgħa tal-mainstream bħalissa. Però nkunu qegħdin nibdew inċemplu l-każijiet serji min-naħa tal-livelli ta' fuq, ġifi nibdew minn tas-sekondarja mbagħad tal-Year 1, Kinder 2 mbagħad il-Kinder 1, ikun għad irid isir ukoll diskussjonijiet mal-iskejjel li joffrew postijiet għal tfal bis-support ħalli naraw issa liema skola ħajoffru postijiet għal one-to-one, għal shared same class jew statementing in process, però dawk li għandna postijiet għalihom naslu għandkom bit-telefon. Dawk li ma naslux għandkom, naslu għandkom permezz ta' email aktar il-qudiem, probabbilment fil-viċin ta' Ġunju, fejn hemmhekk ninfurmawkom kif intlew il-postijiet. Malli nagħlqu livell aħna ntellaw ir-riżultat fuq il-paġna tal-iskejjel tal-Knisja fuq knisja.mt. Mela r-reġija ħanitloba wkoll ittella li grafika numru 13 fejn hawnhekk ħanispjega l-andament fejn jidħlu l-każijiet soċjali tal-ewwel sena kindergarten. Mela minn tal-ewwel kriterju ma rċivejna l-ebda applikazzjoni, tat-tielet kriterju għandna 3 applikazzjonijiet. Fir-regolamenti konna ħabbarna illi għandna 2 postijiet għal każijiet soċjali, hemmhekk hemm typo, flok serious cases tiġi social cases, niskuża ruħi, minnu sar aġġustament li imbidel post għal mainstream, hawnhekk kif spjegajt l-ewwel ikunu ntużaw daw il-postijiet biex jakkomodaw il-laħwa minn tal-ewwel kriterju, għalhekk ifisser li post wieħed biss għandi fejn jidħlu il-każijiet soċjali. L-ewwel waħda li tiġi fir-rank tal-każijiet soċjali ħanċemplula aktar il-qudiem fejn offrula l-post li għandna disponibbli. Issa ngħaddi għall-urna ħalli nibdew intellaw il-polza għandna 2 applikanti li huma shared same class. Grazzi ħafna Cynthia, kif qed taraw proċess li jitlob ħafna reqqa, ħafna impenn, xogħol li jsir kollu b'mod trasparenti, ħafna minnu b'mod trasparenti li nkollu qudiemkom ikun hemm xogħol ieħor li qed isir ovvjament fl-uffiċini tagħna u fit-telefon għaddej mal-iskejjel ukoll. Nassikurawkom li l-ħidma ma tieqaf għad is-sena kollha. M1163 M1163 M2070 M2070 u bekk għalaqna l-grupp ta' studenti illi għandhom għajnuna shared same class. Nagħtu ċansa kemm il-kollega tkun tista' twaħħal ir-report u Cynthia ser taqralkom is-sommarju. Mela, l-ewwel grupp li għandna hawnhekk tal-bniet tal-Kindergarten 1 għandhom is-support ta' shared same class. L-ewwel waħda għandha l-applikazzjoni numru M1163 u t-tieni waħda M2070. Issa ħanaddu għal grupp li għandu il-proċess għadu miftuħ għaddejn bil-proċess għall-statementing u hawnhekk għandna 8 applikanti. Grazzi ħafna. M1012 M1012 M1195 M1195 M1196 M1196 M1258 M1258 M1210 M1210 M1203 M1203 riflessi tajbina għandu għajtu rajtu M1188 M1188 Grazzi. M1245 M1245 u bekk għalaqna
dan il-grupp ta' 8 applikanti u statementing in process. Fidej Cynthia sommarju. Mela, l-ewwel rank huwa ta' M1012, it-tieni M1195, it-tielet M1196, ir-raba' M1258, il-ħames M1210, is-sitta M1203, is-seba' M1188, it-tminja M1245. Hekk għalaqna l-grupp tal-Kinder 1 Girls li għandhom is-support tal-LSC, issa ngħaddu għall-grupp ta' tlieta li għandhom li huma taħt il-każijiet soċjali. Ekku, grazzi ħafna. L-ewwel minn dan il-grupp ta' tlieta. M5321, M5321, M4676, M4676, M1187, M1187 u bekk kalaqna il-polza ta' tlieta każijiet soċjali bniet Kindergarten 1. Fidej Cynthia sommarju. Mela, hawnhekk għandna l-ewwel rank huwa ta' M5321, it-tien ta' M4676, it-tielet ta' M1187. Hekk nikkonkludu il-polozz tal-Kinder 1 Girls, nikkonkludu l-polozz tat-tielet kriterju, infakkarkom illi ir-riżultati ikunu fuq il-paġna tal-iskejjel tal-Knisja fuq knisja.mt sa nhar it-tnejn aħna issa nagħmlu mmorru l-uffiċċju nimputjaw dawn ir-riżultati, nibatom it-tim li hemm il-kurja u mbagħad itellawhom huma fuq il-website ġifieri għalhekk qed intikom sa nhar it-tnejn għax mhux kontroll tiegħi jekk ikunu fil-meetings ma jkunux jistgħu itellawhomna illum immedjatament. Nikkonkludi billi ngħaddi l-linja lil Dr. Mifsud u nirringrazzjakom. Grazzi ħafna Cynthia. Bekk nifmu li għatem ftit inċertezzi mhux qatt ikun ċerta għadu blażat imma hemm min għax ikun irrenkja minn quddiem u ftit iktar kuntent minn oħrajn nifhem li hemm diversi oħrajn li għandhom xi forma ta' disfatta. Nassigurakom mhux għandkom żolli li ngħidilkom l-ebda skola mi perfetta, kull skola tagħmel l-almu tagħha. Sew jekk kien skola tal-Knisja, skola tal-Istat, skola indipendenti, għawu qalbkom, huma fejn huma wliedkom, araw li intkom tagħtu l-impenn tagħkom bħalma jien irid nagħti tiegħi bħala ġenitur ma' wliedkom u kalla jrid it-tfal tagħhom bl-impenn tagħhom stess imbagħad jirnexxu jkunu fejn ikunu. Aħna nirringrazzjaw il dawk kollha ovvjament illi ħajkunu qegħdin jafdaw l-uliedhom f'idejna u nwedu nagħmlu l-almu tagħna mingħajr ma nwiegħed li ħankunu perfetti żgur li xi diffikultajiet min-naħa tagħna ser ikollna wkoll. Ma nisax ma nagħlaqx mingħajr ma nirringrazzja lill-kollegi tiegħi, nibda bil-ringrazzja lil Cynthia, Kassar, l-Annelies, Tabone, l-Amelja Kallejja li kellha tkun magħna ma' raġunijiet barra mill-kontroll ta' kulħadd ma stax tkun magħna llum ma nirringrazzja tal-ħidma li tagħti wkoll fi drabi oħrajn, is-Sur Gejtu, Farrugia, Miss Felicien, Bogetta, in-Nutar, Dr. Roberta Aquilina, Miss Dajem Merċija li qed tassistina minn fuq it-telefon mill-uffiċjini tagħna, l-uffiċjali tal-Kurja li għadha kif fil-fatt taċċena tal-jum, Cynthia, l-Arċisqof li qegħdin jassistu mill-aspett tekniku, l-uffiċjali kollegi tagħna mis-Segretarju Edukazzjoni Nistennija fil-ħidma sfiqa fl-aspetti kollha li nofru fl-iskejjel ta' Knisja l-kapijiet ta' iskejjel ta' Knisja li llum qegħdin jippruvaw igawdu l-aħħar ta' mistrieħ tagħhom qabel nhar it-tnejn jinfetħu il-bibien jerġgħu għat-tielet term skolastiku ta' din is-sena lil wi media ta' dan is-servizz għal din ix-xandira u nikkonkludi billi nawguralkom it-tmiem il-ġimgħa it-tajjeb. Grazzi ħafna.